aħna bħal-ġen Gardjuni ninsabu privileġjati li kena l-opportunità nipparteċipaw f'dawn id-diskussjonijiet u wasalna l-ftehim. Dan ħajkun ifisser immediatament l-uffiċjali tal-Forzi Armati kollha se jibbenefikaw minn salar minn żieda fis-salarju bażiku. Ħajżidu wkoll għal ħajdu kompensati għasija żejda maħduma il fuq minn 40 sija, daħħalna l-konċett tal-40 sija xogħol anke għas-soldati tagħna. Kienna diversi allowances kien hemm żieda sostanzjali ta' 40% u anke aktar. Kif ukoll allowances illi ġodda li qabel ma kinux jeżistu. F'dan l-agreement wasalna wkoll peress li kellna n-numru ta' dawn min għamilna xhur twal, ġibna l-differenza fil-paga bażika blura minn Jannar 2019. U għaldaqstant fix-xhur li ġejjin, fil-ġimgħat li ġejjin, daw is-soldati ser jaraw inkam sostanzjali fil-paga tagħhom. Ġibna wkoll allowances blura minn Jannar ta' din is-sena. Dan ifisser li l-faxex kollha fl-armata tinskelmu dwar 11 il-grat illi ħajjibbenefikaw minn dan il-ftehim. Dawn huma mill-rank ta' gunner sar-rank ta' maġġur. Għal daqstant aħna ma nsawx ħalli fejn nkunu sodisfatti illi minkejja li kellna numru twal ta' negozjati u domna, però tal-lanqas fl-aħħar il-gvern irrikonoxxa illi dan il-valur tal-xogħol ta' dawn il-ħaddiema huwa wieħed illi jisħoqlu dan il-pakkett finanzjarju. Għal daqstant nirringrazzjaw lil l-awtoritajiet kollha. Ma nistax insemmi il-min ikun involut f'dawn id-diskussjonijiet għax hemm wisq u ma nixtieqx inħalli xi ħadd barra. Però nirringrazzja fl-aħħar żgur mhux linqas lill-Prim Ministru illi fl-aħħar xhur kemm ilu fil-kariga wera mpenn mill-bidunet biex intejbu dawn il-kondizzjonijiet. Kemm temmenni tal-ftehim fuq kollettiv li ġie ffirmat illum kien tassew bżonnu? Għalina kien indispensabbli kif aċċennaw l-awtoritajiet matul iċ-ċerimonja u ftehim storiku, kollilna snin ma niċċaqalqu u definitely sa jibbustja kemm lilna l-membri tal-Armata, lill-familjari tagħna u ħajjin ħafna anke l-operat tal-Armata. Jum storiku għax kien mibni fuq diversi xhur ta' negozjati. Gburin lill-membri tal-Forzi Armati ta' Malta għażlu l-ġen Gazzjoni biex tirrappreżentom. Gburin għal-pakket li rnexxinna nġibu. Ma kienx faċli għalhekk dabu n-negozjati tittilħaq il-kulħadd u barrek titfisser kultura li kienet teżisti li s-soldati ta' Malta kien jitqisu inqas minn ħadd ieħor tandu hekk li kienu jaħdmu sijat iktar u lanqas biss kienu jitħallsu minnu. Għal biex tkesser dik il-kultura biex issib il-finanzi, biex issib min jisimak, kienet xi ħaġa straordinarja u llum huwa l-qofol ta' dik il-ħidma kollha li saret kontinwament wara li ntlaħaq il-ftehim. Biex tasal hemmhekk inti tkun tittamel il-homework tiegħek, trid tiddiskuti kontinwament mal-gradi kollha, trid tintaqa' mal-awtoritajiet biex tasal, ma tkunx diffiċli għax kulħadd ikollu l-perspettivi tiegħu, imma din il-ħidma llum huwa verament jum storiku. Illum bissa ħadd ġew okkażjoni il-ħaddiema membri fl-armata ħajkollhom żieda ta' 8.2 million fis-sena biex jinqasmu bejniethom. Dak huwa l-iktar ħaġa l-apprezzament li daw il-ħaddiema kien jixrilhom il-Ġewkes Union iddefendiethom, il-Ġewkes Union iddefendiethom anke meta ġew akkużati biqtil. Il-Ġewkes Union emnet fil-ħidma tagħhom, resqet tad vuċi lis-soldati u llum qed ingawdu dak il-frott li qegħdin naraw ta' għal daw il-ħaddiema li nirrikonoxxu il-ħidma li qegħdin jgħidu li jagħmlu.